Wieħed tifel daħal f'ħanut biex jixtri ħobża. Din kemmi jekk jogħġbok? Staqsa lil sit il-ħanut. Dik tiswa 6 ċenteżmi, wieġeb dak. Imma t-tifel meta ħares lejha sewwa u qabada f'idejh. Raġ kejkna wisq f'għajnejh u dlonk qallil tal-ħanut. Din il-ħobża ma tiswix 6 ċenteżmi, daqs kemm ċkejkna. Aħjar ċkejkna, wieġbu sit il-ħanut bid-bissima fuq xuftejh? Għax hekk, inqas ikollok toqgħod xi ġġorr. It-tifel ma ħax gost u wara li ħasibha ftit, qabad 5 ċenteżmi, tom f'idejn dak tal-ħanut u telaq il-barra minnu fih. Imma meta s-sit intebaħ li kellu ċenteżmi nieqes, ħareġ jiġri u sejjaħ lura lil dak it-tifel. Isma' qallu, int ħadd żball, hawnhekk tajtni n-nieqes. Flok 6 ċenteżmi, tajtni 5. Naf, wieġbu t-tifel, jitħaq kemm jiflaħ. Mhux aħjar għalik. Hekk ikollok inqas toqgħod xi ġġorr fil-but? Tweġiba tajba tas-sew. Tweġiba f'waqta.